Quddiem folla enormi li nġabret fiż-Żejtun, il-kandidat għall-Mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ppreżenta x'għandha tkun it-triq il quddiem biex il-Partit Laburista jibqa' jikseb rebħiet elettorali importanti. Qal li dan isir billi tbiddel l-ingredjent ħażin u mhux ir-riċetta sħiħa li waslet għal 10 rebħiet infila. Sostna li għalhekk dan mhux il-mument ta' diskors divisiv li aktar jagħmel ħsara. Iva, jiena rrid nirbaħ l-elezzjonijiet għall-Partit Laburista, m'hemmx dubju dwar dan. U rrid nirbaħ mhux elezzjoni waħda imma ta' wara jew koll. Imma biex tagħmel hekk trid tkun maqut u trid ukoll tibgħat messaġġ illi jappella l-Laburisti imma jappella wkoll għall-poplu Malti u għawdxi kollu. Tenna li jekk jingħata l-fiduċja jmexxi dan il-gvern tul il-mandat sħiħ b'messaġġ rebbieħ, enfasizza li l-kandidat tal-kontinwità ma jistaqqat titellef ix-xogħol lil nies li qed jaħdmu b'mod tant tajjeb fil-gvern u li din il-biża lest li jibdilha f'tama. Abela temm jgħid li r-riċetta li ħadmet tul dawn l-aħħar snin kienet ibbażata fuq l-għaqda u għalhekk ikun xi jkun ir-riżultat appella biex niġbdu ħabel wieħed biex nibqgħu partit relevanti u l-aktar b'saħħtu fil-pajjiż. Temm li din għandha tibqa' politika minn nies għan nies għax ħajkunu n-nies li jfasslu l-politika tal-partit biex inkomplu mexxin flimkien il-quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.